ħaġa li hija komuni għalina l-koll hija l-esperjenza tad-dlam bibtiegħi. Meta insibu rwieħna qisu jinżel is-separju fuq għajnejna, fuq moħħna u fuq qalbna. U taqta' qalbek illi ser jgħaddi dan il-mument tad-dalma. Din hija l-esperjenza tagħna individwalment, hija l-esperjenza tal-familji tagħna kemm ikun hemm forsi l-ulied laqqas jintebħu imma ġenituri illi jħossuhom daħlu fi squq mudlam. Hija l-esperjenza ta' min għandu vokazzjoni tiegħi jisqof ta' dawn is-saċerdoti, tar-reliġjużi. Hija l-esperjenza tas-seminaristi Joseph u sħabu. Hija parti mill-esperjenza tal-ħajja ħbib tiegħi. U meta tkun f'mument qiebes bħal dan, ma jfissirx illi tkun raġel ħażin, mara ħażina, ġuvnut ħażin, qed nara lilkom adolescenti, tfal u ġuvnotti. Smajna fl-ewwel qari l-istorja ta' Abram. Abram tellaq b'ħafna entużjażmu fl-esperjenza spiritwali tiegħu. Tant illi x'inħass il-mulej isejjaħlu, telaq kollox u telaq art twelidu. Anki jekk ma kienx jaf fejn hu sejjer, imma għamel dalla ta' fiduċja. Imma imbagħad bħalma narġa' ngħid jiġri lilu lilek jidħol f'qagħda mudlama, fażi fil-ħajja tad-dlam. Smajna fl-ewwel qari qal ġieħ in-nas, daħal il-lejl u beda jibża. Min minna ħbib tiegħi ma jafx x'inhu l-biża' fil-ħajja tiegħu. Mhux biss hemm id-dlam tagħna individwali personali, imma hemm ukoll dik illi waħda ħassieba Spanjola issejjaħlu id-dlam tal-kollettività. Jifieri id-dlam tal-massa. Ħanidwa kif ngħid. Hemm il-massa soċjali, is-soċjetà biex niftehmu, li tgħaddi minn momenti ta' dlam, pereżempju, x'inhi l-familja? Illum il-ġurnata ħbib tiegħi. Hawn min iħossu daqsxejn mitluf għax tisma' minn hawn u tisma' minn hinn. X'inhu l-bniedem? U kemm nistgħu nintervjenu fil-ħajja tal-bniedem. X'inhi l-ħajja? Addirittura x'inhi l-ħajja? Hemm min tantu fid-dlam li jgħid il-ħajja nistgħu ma nistgħux nerfgħu iktar il-pejs nieqfu jew nwaqfuha il-ħadd ieħor. Ħbib tiegħi minniex nitkaża b'dan l-affarijiet. U lanqas qiegħed nagħmel ġudizzju. Jien qed ngħid
xi tfisser din id-dalma kollettiva. Imbagħad hemm il-kollettività ekklesjali, ġifieri il-komunità nisranija. U ma nkunux boloħ, anke l-komunità nisranija tgħaddi minn mumentej ta' dlam. Jiena fl-ittra pastorali li wassalnilkom il-ġimgħa l-oħra, l-Arċisqofu jien edna xi ħaġa, edna fi kliem ieħor, edna xi darba il-viżjoni tagħna ta' knisja tiċċajpar. Użajna kelma oħra. Tiċċajpar. U ma nafux f'liema għamla sejrin nagħtu lil din l-imbierka knisja. Kieku kollox ikun ċara lina, kieku ma jkunx hemm idlam, ma jkunx hemm iċpar. U la darba qiegħed insemmi ċpar, insemmilkom l-episodju tal-Vanġelu. Jiena meta nirriflettej illum fuq il-ġrajja tat-trasfigurazzjoni, dalli laqattej illej it-tliet apostli f'mument minnhom daħlu fi sħaba. Sħaba. U jiena dik is-sħaba nara qisu ċappa ċpar. Biex tifhmuni qisu meta ġelli tiġrilna tgħaddi minn postijiet ċpar tant ikun mimlej illi kif tkun bil-karozza tittixel id-dawl għax ma tarax il ta' quddiemek. Aħsib wara f'ħajtek, ħbib tiegħi, f'ħajjitna meta jkunna dan iċpar. Ħbib tiegħi, għalkemm din ir-realtà la Abram ma qata' Jesu u lanqas l-apostli ma beżew tant illi tilfu l-kuraġġ biex jgħixu. Tafu għaliex? Għaliex fl-esperjenza ta' dlam, fl-esperjenza ta' ċpar, semew vuċi. Alla ikellem lill-bniedem meta hu fid-dlam. Alla jkellem il-bniedem meta hu fi ċpar. Tifhem dejn? U l-mulej Ġesu, illi kien qed jara x'ġej għalih, ġifieri li ħajkun mixlej, miċħud u kkundannat għal-mewt, ukoll ra d-dalma ġejja, ra ċpar ġej, x'għamel? Sejjaħ lill-ħbieb tiegħu qal lhom imxu ftit miegħi. Ħalli mur nitlob. Għax fil-mumenti ta' dlam, ta' ċpar xejn donnu ktejt, narmej l-ankrej issa. Aħna ninżlu għarkubtejna quddiem il-preżenza tal-Alla u ngħidulu kellemna. Hekk għamel Abram. U f'dik id-dalma waslitlu il-kelma. Waslitlu il-barka. Walla jwedu illi d-discendenza tiegħu ħatkun kutrana. U li l-wirt tiegħu ħajkun mifrux. Sa xmara ta' Efrata. U x'għamlu t-tliet apostli? Ġo ċpar, semmew dak il-leħen. Dan hu ibni il-Għażejż. Isemmew lilu. Eżisti tiegħi. M'hemmx għalfejn nerġa' nsemmi l-kategorijaj, kull wieħed u waħda minnha, il-kbar u ż-żgħar. Għax anke fl-istorja tal-vokazzjoni, ikun hemm dawn il-mumenti
imċajprejn, tgħid imma jien x'ħan nagħmel, il-bambin xerit minni, jien kapaċi nerfa' il-vokazzjoni tiegħi. Fl-istorja ta' kull vokazzjoni hemm dawn il-momenti. Għamel il-qalb. Għax f'dak il-lejl mudlam tas-sensi, qed nuża espressjoni ta' San Ġwan tas-Salib, ta' Santa Teresa l-Kbira, ta' Teresa tal-Isjen, biex insemmilkom ftit, kollha dawn għad-disejn, għad Teresa, Mader Teresa ta' Kalkata, dawn kollha biex ngħidlek il-mulej għaddihom minn dan id-dlam, bħalma għadda Mosè, bħalma għaddew l-Apostli u bħalma għadda Ġesu. Teqtewx qalbkom. Għaliex jista' jkun illi narġa' ngħid f'dak id-dlam ċappa tisma' l-vuċi. Aħna llum inġbarna hawnhekk biex lil dan Huna, Joseph, ser nagħtuh il-Ministeru tal-Letturat. Ġifieri il-Knisja ser tagħtih il-mandat biex ikun jista' ixandar il-kelma. U għandna bżonnu Joseph, int u oħrajn, biex f'din id-dalma, speċjalment fid-dalma kollettiva, ikollna ħabbara li waslulna il-vuċi ta' Alla. U tibżax laqqas int Joseph, u dak li qed ngħid il-Joseph qed ngħidu għalina s-saċerdoti, għalikum, poplu tal-Alla. Tibżewx jekk ngħaddu minn momenti tal-lejl. Tafu għaliex? Biex nistgħu nifhmu lil min għaddej mill-lejl. Għax riskjuża, illi aħna minn għalina imdawlejn, nabbużaw minn dan id-dawl u kważi nibdew neqtew qalb biex ma ngħidx neskludu lil minnu fid-dlam. Lil min qed jagħmel domandi tqal. U forsi frott tad-domandi li qed jagħmel ħajamel jieħu inizjattivi mhumiex tajbin. M'għandna neqtew qalbna minn ħadd. Anzi, ħanġarbu aħna stess. Tistħux tgħidu li aħna għaddejjin minn din l-esperjenza ta' ċpar. Ħalli aħna nkun nistgħu nifhmu. Sew fuq l-individwi imma wkoll lis-soċjetà li dik li qed sejjaħtilha id-dlam kollettiv. Mhux nirtiraw, nibqgħu hemm u naraw kif nistgħu mhux ninqetew jew noħolqu l-barrieri jew intellgħu il-ħitan jew inżidu il-preġudizzji. Naraw kif nistgħu nimxu flimkien. Naraw kif nistgħu niddialogaw. Naraw kif nistgħu niddisponu lil din il-kollettività biex tisma' il-vuċi ta' Alla. Għaliex fid-dlam il-mulej kapaċi jenna naraw dak li ma narawx bajnejna. Dak li ma nisemewx bis-sensi tagħna. Kif ġara ma' 3 apostli fuq l-għolja tat-trasfigurazzjoni. Għalihom Ġesu kien it-tifel ta' Nazzaret. Imma fuq il-muntanja, wara li għaddew minn dak il-momenti ta' ċpar, raw lil Kristu
sħiħ il-ġmiel ta' Kristu, il-Kristu igglorifikat. U aħna wkoll irdu nemmnu illi f'dawn il-momenti ibsejn, diffiċli, riskjużi, għalina u għall-oħrajn, jekk aħna niftħu qalbna imma għal-kelma kollha ħlewwa, għal-kelma veritiera ta' Alla. Aħna nistgħu naraw dak li llum ma għadniex naraw f'kull aspett tal-kelma. Ikun infaħar Ġesu Kristu.